Inselmilkom u nistedinkom għat-98 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-kelma ċavetta tal-liturġija ta' 28 ħadd matul is-sena hija gratitudni, ringrazzjament. Kemm l-ewwel qari kif ukoll speċjalment il-Vanġelu qisu bħal donnu jiċċentraw fuq dan l-attaġġjament ta' ratti l-ħajr. Fl-ewwel qari Naaman tas-Sirja jirċievi il-fejqan bl-interċessjoni tal-profeta Eliżew. Ifieq mill-lebra, mill-ġdiem u jara fil-mulej Alla bħala Alla l-veru. Fir-rat ta' ħajr tiegħu jaraf lil Alla il-veru. U għall-istess atteġġjament tas-Samaritan tal-Vanġelu sejrin nisimgħu kif Ġesu imqanqal mill-kompassjoni mill-ħniena ifejja 10 lebrużi, fosthom wieħed Samaritan. Huma sejrin lejn is-sinagoga biex il-fejqan tagħhom jiġi magħruf mill-establishment reliġjuż ifiequ. Imma minn 10 wieħed biss minnhom is-Samaritan iħoss il-bżonn illi jerġa' lura għand Ġesu biex jirringrazzjah. Interessanti kif dan il-Vanġelu insibu lil Ġesu jilminta għal fatt li d-disa l-oħra fejn huma d-disa l-oħra jgħid. Ma ġewx lura biex iroddu ħajr lil Alla. Jiġi lura biss Samaritan. Ġesu japprezza dan ir-rat ta' ħajr. Anzi, wara li fejja dan is-Samaritan f'dak il-ġest ta' rat ta' ħajr, Ġesu jara ftuħ għal-fidi. Mhux ta' bxejn li l-Vanġelu jagħlaq dik il-kelma sabiħa. Mur, il-fidi tiegħek salvatek. Ir-ringrazzjament, ir-rat ta' ħajr, il-gratitudni tas-Samaritan ma kienx biss qatt illi bih rat ħajr lil Ġesu għal-fejqan, imma kien att li fetaħlu qalbu biex jaċċetta lil Ġesu bħala Mgħallem, bħala feddej, bħala l-veru Salvatur ta' ħajtu. X'tagħlima. Aktar ma nirringrazzjaw lil Alla, aktar il-qalb tagħna tinfetaħ biex niggustaw il-preżenza imma fuq kollox l-imħabba tiegħu għalina fil-ħajja ta' kuljum. Kellu raġun San George Preka dik il-ġakulatorja qasira jibdija propju bil-kelma Grazzi Sinjur Alla. Jalla l-atteġġjament ta' rat ta' ħajr tagħna jiftħilna qalbna biex niggustaw l-imħabba tremenda illi għandu għalina. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.